Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu. Grazza lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Eħut il-eżis qegħdin nofru di l-Quddisa għar-Ruħ Marija Konċetta Formosa. Hekk di l-Quddisa hekk qegħdin niċċelebrawha hekk f'kuntest storiku ieħor għalina, hekk qegħdin nisemmewha mid-djar tagħna, hekk minħabba il-pandemija. Ejjew inħallu l-Mulejja tina dan bħala opportunità oħra biex niltaqgħu magħna nfusna u miegħu. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, Mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċekon tagħna Mulej, nitolbu lil kobor tiegħek biex aktar ma qiegħed jersaq il-jum tal-festa solenni tas-salvazzjoni tagħna, aktar nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw bil-qima kollha il-misteru tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-Mulej, dan hu l-kmandament li tajt lill-poplu tiegħi wettilhom, isimgħu minn kliemi u jien inkun Alla tagħkom, u intom tkunu l-poplu tiegħi, u imxu fit-triq kollha li qed nordnalkom għal ġid tagħkom. Iżduma ma semmewx u ma tawx widen, imxew skont il-fehmiet tagħhom, skont l-ebusija tal-qalb ħażina tagħhom. Marru lura flok il-qudiem. Minn mindu missirijietkom ħarġu mill-Eġittu sal-lum, battilkom il-qaddejja kollha tiegħi, il-profeti. Kuljum ħabbrikt. Dana kollu qatt ma semgħu minni, qatt ma taw widen, anzi websu rashom, għamlu għar minn missirijiethom. Wien tgħidilhom dan kollu u ma jisimgħux minnek. Issejħilhom iżda ma jwiġbux. Inti tgħidilhom dan hu l-ġens li ma jismax leħen il-Mulej Alla tiegħu u ma jilqax il-korrezzjoni. Issewwa qab u tbiet minn fommhom. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Mhux li kontu llum tisemgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bilena l-Mulej, ħanajtu bil-ferħ li l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu baqna trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-Mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni missirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-Mulej, għax jiena twajjeb u ħanin. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu kien qiegħed ikeċċi xitan li kien imbikkem. Meta x-xitan ħareġ, l-imbikkem tkellem u n-nies taġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu,
Bis-saħħa ta' Belzebu, il-prinċep ta' xjaten qiegħed ikeċċijehom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh riedu minn għandu sinjal mis-sema. Iżdu intebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom kull saltna maqsuma fiha nnifisha ssir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll kontra tiegħu innifsu, kif se żżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li bis-saħħa ta' Belzebu nkeċċihom ix-xjaten. Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belzebu u liedkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom. Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi wara tajjeb jassess il-palazz tiegħu, ħwejġu ikunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jaqsam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ek Ġesu fil-Vanġelu, anzi fil-vers li qrajna qabel il-Vanġelu, il-qari iħeġġiġna biex nerġgħu lura qalbna kollha, jgħid il-mulej. Nerġgħu lura lejn fejn? Hekk iż-żmien tar-randan li tfisser il-kelma randan rebbija u stedina għalina biex immorru lura ġifier nikkonvertu u nneħħu minna dak kollu li jużejjed. Hekk dak li qed jiġri bħalissa fil-ħajja tagħna, anki nistgħu ngħidu dan kważi lockdown ġdid, qed jgħinna mmorru għal dak li huwa essenzjal, nistgħu nirċievu s-servizzi bażiċi. U minn hemmhekk nindunaw x'inhu l-aktar essenzjali fil-ħajja tagħna, kemm affarijiet ikollna li mhumiex daqshekk importanti. Ir-randan qed jistedinna biex inħarsu lejn dak li jibqa'. Ir-randan qed jistedinna biex immorru għall-essenzjal fil-ħajja tagħna. U x'inhu l-essenzjal? L-essenzjal hu li nħarsu lejn il-ħajja tagħna bil-għajnejn talla, li nħobbu lill-oħrajn bħalna nfusna, li naħdmu għall-affarijiet li jibqgħu għal dejjem, mhux l-affarijiet ta' issa. U f'din il-mixja kif jindikalna tant tajjeb il-Vanġelu, nistgħu ngħidu li hemm ġlieda li aħna aħjar inkunu konxji tagħha milli ma nkunux. Il-ġlieda bejn it-tajjeb u l-ħażin. Hekk ħafna drabi ix-xogħol tal-ħażin tax-xitan ġifieri u n-nies li forsi jaħdmu favur l-aġenda tiegħu ma nindunawx bih. U meta hemm avversarju dal-avversarju fil-Vanġelu u ma nkunux konxji tiegħu jista' jirbaħna b'mod faċli. U għandu l-metodi tiegħu kif iwaqqana. Daw li jibda b'affarijiet żgħar, jikkompromettejk fid-dnub. Imbagħad jgħidlek issa ma tistax toħroġ, jibda jikdiblek. Jibda jgħidlek li issa ħadd ma jaf dak, jibda jbedek minn Alla. Għax jibda jġalna naħsbu li jekk għax aħna issa fid-dnub issa ma nistgħux immorru qrib ta' Alla. Anzi bil-maqlub. Għax fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Għalhekk jew illum il-ġdid nerġgħu nitolbu l-mulej biex dan iż-żmien li issa ser nidħlu fih dan ix-xahar li ġej, hekk l-aħħar biċċa tal-parti tar-Randan sal-festi tal-Għid, tkun għalina opportunità oħra. Opportunità biex nifqu ftit u dak li forsi ma rnexxilniex nagħmlu sena ilu, meta kollox kien magħluq, nagħmluh din is-sena. Forsi għal uħud minna nistgħu ngħidu ħanatu każ aktar, il-ħajja tat-talb tagħna, ir-relazzjoni mal-familja tagħna, is-saħħa personali, billi forsi ninvolvi ruħi f'xi sport, li nkellem il xi ħadd li forsi qiegħed waħdu naqbad it-telefon anke mid-dar.
li nitlob għal xi ħadd jew għal xi intenzjoni partikolari, li nwettaq xi proġett tajjeb li dejjem xtaqt nagħmel u ma stajtx minħabba l-ħajja maġla. Ejjew nitolbu l-Mulej, niftakru l-ewwel qabel kollox li l-ħajja li tagħna hi grazzja tiegħu. U kif ħarroddu ilu lura nsaqsu lilu, inxi trid minni Mulej. Għalhekk jew noqogħdu fi skiet nieħdu dan iċ-ċans dan iż-żmien ta' aktar kwiet biex inħallu l-Mulej ikellemna aktar fil-ħajja tagħna. Fi skiet nitolbu fuq dan. Jew issa ħut il-eżiż irresqu t-talb tagħna lil missierna tas-sema li dejjem ismana. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja l-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu il-Knisja dejjem tkompli tara fil-ġlieda bejn it-tajjeb u l-ħażin u tikkollabora aktar mat-tajjeb. Nitolbu, ismana nitolbuk Mulej. Resqulek Missier Ħanin it-talba tagħna il-kol miġburin permezz tal-mezzi soċjali. Kun ma' dawk l-aktar li huma fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Resqulek Missier Ħanin ukoll il dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb din il-pandemija, it-tobba, n-nurses, dawk li hemm waħdhom fi kwarantina fid-djar, dawk li huma mbeżza li jistgħu jimordu u dawk kollha responsabbli mis-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U issa fi skiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Itolbut bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Naddaf Mulej lill-poplu tiegħek minn kull tinġis u ħażen biex l-offerta tiegħu tkun toġbok u bedu mill-qerq ta' kulena firaħ li jint wettu lena tassew. Bi Kristu Sidna il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem kull imkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, intrażżam fina drawwiet ħżiena, terfa'na ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet it-tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobb radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Ruħ Marija Konċetta Formosa, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew bħala familja ngħidu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Jew nirringrazzjaw il-Ġesu li intqajna miegħu fil-kelma hekk fl-Ewkaristija mod speċjali permezz ta' tqarbina tax-xewqa. Jekk nistieden li kull wieħed waħda minnkom hekk tistiednu lil Ġesu preżenti fil-knejjes kollha ta' madwar id-dinja, Ġesu preżenti wkoll fil-kelma, preżenti wkoll magħna meta nitolbu fejn tnejn jew tlieta miġburin f'ismi hemm jien inkun f'nofshom jgħidilna Ġesu. Għalhekk nistedinkom biex minn djar tagħkom tixxenqu li tirċievu l-dan Ġesu Ewkaristija biex jagħtikom is-saħħa spiritwali u fiżika li għandkom bżonn. Fiskiet kull wieħed minna jixxennaq għal dan Ġesu. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tieba tiegħek għatina dejjem l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri qaddisa u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna. Bi Kristu Sidna jew nduru lejn Omna Marija u nsellmula bit-tliet Ave Marijiet li talbitna minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Kem dbatiha f'qalbu ġuħa li madweja ifniha ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġen